Il-Fondazzjoni Marigold komplet tagħti l-appoġġ tagħha lil persuni vulnerabbli, din id-darba bogħtija ta' kotba mirati għat-tfal li jbagħtu mill-kundizzjoni ta' disleksja. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold żaret il-librerija ta' Ħażabbar flimkien ma' segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Stefan Buontempo. Hawnhekk kienu ppreżentati kotba lit tfal li b'entużjażmu semgħu siltiet minn dawn il-kotba f'sessjonijiet ta' qari. Kienet enfasizzata l-importanza li t-tfal jibdew jaqraw minn età żgħira u jagħmlu użu minn ktieb minflok jagħmlu biss użu mill-computers. Is-Sinjura Michelle Muscat, chairperson tal-Fondazzjoni, ukoll kellha ċ-ċans taqra siltiet u tisma' stejjer adattati għat-tfal b'din il-kundizzjoni. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo qal li l-Gvern huwa impenjat li isaħħaħ il-libreriji ta' Malta, tant li sar investiment ta' madwar 100,000 euro f'dan il-qasam. Intant din inizjattiva minn Marigold komplet ingħaqad b'inizjattivi preċedenti bilan li jissaħħu l-għaqdiet mhux governattivi u assoċjazzjonijiet fil-ħidma tagħhom fil-komunità. Iktar minn hekk biex tingħata ħajja aħjar lil persuni vulnerabbli.